Nhar il-Ħadd li ġej fl-4 ta' wara nofsinhar se ssir manifestazzjoni għall-ġustizzja u l-verità. Din il-manifestazzjoni qed tkun organizzata minn Occupy Justice u awturi ta' Malta Ġdida. Il-manifestazzjoni se tibda minn quddiem Pjazza Kastilja fil-Belt Valletta. Occupy Justice u awturi qalu li din il-manifestazzjoni qed issir minħabba li huma mħassba tassew fuq l-aħħar żviluppi. L-aħħar ġimgħat kien hemm id-Daphne Project li żvera stejjer ġodda, stejjer li jkomplu jibnu fuq l-istejjer li kienet tikteb Daphne Caruana Galizia li ftit xhur ilu nqatlet mill-bomba li kulħadd sar jaf biha. Issa aħna nixtiequ li dan ix-xogħol ikompli sejjer, dan ix-xogħol li jiżvera stejjer ġodda fuq Malta kif titmexxa fuq il-gvern tagħna. U aħna nixtiequ li l-gvern ikun accountable, il-Ministri jkunu accountable u nitolbu l-Maltin joħorġu magħna u jipprotestaw, joħorġu u jistaqsu għall-ġustizzja. Ġustizzja li għandha ssir u sseħħ għal kulħadd. Għalhekk iż-żewġ gruppi sejħu din il-manifestazzjoni bħala talba sinċira għall-ġustizzja u l-verità.